Illum id-9 ta' Mejju jimmarka Jum l-Ewropa. Kien fid-9 ta' Mejju tal-1950 meta l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Franċiż Robert Schuman kien għamel dikjarazzjoni favur il-ħolqien tal-Komunità Ewropea tal-Faħam u l-Azzar bil-membri tagħha jpoġġu taħt awtorità komuni il-produzzjoni tal-faħam u l-azzar tagħhom. Dan sar fl-isfond tal-fatt li t-tieni gwerra dinjija kienet ilha biss 5 snin li spiċċat u kemm il-faħam kif ukoll l-azzar kienu reżorsi estremament importanti għall-gwerra. Riżultat ta' hekk id-dikjarazzjoni u t-titri għal kooperazzjoni bejn il-pajjiżi tal-Ewropa li waslet ukoll għal iktar stabilità u għal paċi bejn il-pajjiżi membri li għadna nkawduhom salhom. Kien 35 sena wara d-dikjarazzjoni ta' Schuman li l-Komunità Ewropea għażlet id-9 ta' Mejju biex tikkommemora Jum l-Ewropa mill-ħolqien tal-Komunità Ewropea għall-faħam u l-azzar għall-Unjoni Ewropea tal-lum saru bidliet ekonomiċi, demografiċi u soċjali kbar kemm fid-dinja kif ukoll fil-kontinent Ewropew innifsu. Intant f'messaġġ fuq Twitter fl-okkażjoni tiegħu l-Ewropa, il-Prim Ministru Robert Abela qal li hemm bżonn riflessjoni fuq dak li l-Unjoni Ewropea għamlet matul is-snin. Dr. Abela semma s-suq uniku, ix-xiri konġunt tal-vaċċin waqt il-pandemija globali, il-fondi Ewropej, il-koordinazzjoni fis-settur tal-enerġija fi kriżi bla preċedent u ħafna aktar. Il-Prim Ministru esprima t-tama tiegħu li dawn l-istejjer ta' suċċess iservu ta' ispirazzjoni biex jitkomplew isiru aktar miżuri favur iċ-ċittadini. Pajjiżna ċċelebra Jum l-Ewropa fil-Belt Valletta numru ta' aġenziji li joffru servizzi relatati mal-Unjoni Ewropea għaddew informazzjoni lin-nies li kienu deħlin u ħerġin fil-kapitali Maltija dwar id-drittijiet Ewropej, dwar is-servizzi offruti liċ-ċittadini u dwar il-fondi Ewropej kif ukoll dwar opportunitajiet ta' xogħol fl-Unjoni Ewropea fost affarijiet oħrajn. Wara t-tnedija tal-pakkett il-ġdid ta' 2.2 biljun euro fondi tal-Unjoni Ewropea għal Malta għal perjodu bejn l-2021 u l-2027, il-pubbliku kellu l-opportunità li jsir jaf aktar dwar fejn se jintefqu dawn il-fondi u kif setturi differenti tas-soċjetà jistgħu jibbenefikaw minnhom fis-snin li ġejjin. Denise Fiorentino li għal-Kap Eżekuttiv tas-Servizzi Ewropej f'Malta SM spjegat li l-Aġenzija sservi ta' għodda importanti sabiex pajjiżna jieħu l-aħjar opportunitajiet mill-Unjoni Ewropea. Il-fondi Ewropew kienu ta' benefiċċju għan-nies fil-ħajja ta' kuljum tagħhom. Naraw proġetti infrastrutturali li affettwaw il-ħajja ta' nies direttament, naraw infrastruttura bħal toro, bħal infrastruttura marittima, però kien hemm elementi oħrajn bħal pereżempju skemi relatati mal-business fejn negozji żgħar u medji setgħu jibbenefikaw minn fondi Ewropej biex huma jkunu jistgħu jkabbru n-negozju tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li bajnejna naraw biss proporzjon żgħir mill-kejk ta' opportunitajiet u benefiċċji li ġib magħha sħubija ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea. Il-ġurnata qed naraw il-pajjiżna illi huwa membru sħiħ, membru attiv ħafna fl-Unjoni Ewropea, illi propju qed jieħu l-frott tal-sħubija illi għandu dan il-pajjiż. Jiena bħala fondi Ewropej nista' nitkellem żgur minħabba l-fatt illi minn issa l-qudiem qegħdin niġġestixxu aktar minn 2000 miljun euro illi qegħdin naraw li jmorru ta' fejda f'kull soċjetà, kull faxxa tas-soċjetà Maltija. Waqt l-attività sar ukoll programm ta' mużika u koreografija minn studenti mill-Iskola tal-Arti Viżiva u Performattiva u quiz għal studenti minn skejjel sekondarji organizzat mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta.